Għal sena oħra Heritage Malta nediet il-programm tas sajf tal-istudenti li se jerġa' joffri staġun mimli attivitajiet fl-isfond ta' tagħlim u esperjenzi edukattivi marbuta mal-wirt kulturali ta' pajjiżna. Dan il-programm jikkonsisti f'19 l-attività effukati fuq it-tema tal-baħar li se jittellaw bejn Lulju u Settembru. B'hekk l-attivitajiet huma intiżi li jkattru aktar kuxjenza fost iż-żgħar dwar l-importanza li l-ibħra u l-oċeani jiġu mħarsa. L-assistent manager ta' taqsima tal-edukazzjoni u l-outreach ta' Heritage Malta, Vanessa Ċantar, spjegat aktar dwar l-attivitajiet li mistennija jsiru. Għandna attivitajiet fejn ħanitkellmu kemm fuq l-annimali tal-baħar kif ukoll il-kultura. Il-kultura li nsibu taħt il-baħar. Il-programmi huma adattati għal etajiet varji, qed nirrepetu l-istess sessjoni kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż għal min għandu forsi diffikultajiet li għadu ma tallimx il-lingwa u aħna nħeġġu dejjem lil adult jiġi ma' tfal. Bekk it-tnejn li huma jitalmu flimkien b'mod informali. Dawn l-attivitajiet fil-waqt li joffru esperjenzi diversi li tfal jisfruttaw bl-aqwa mod il-passaport tal-istudenti ta' Heritage Malta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici innota kif issa li bdew il-vaganzi tas-sajf u ma bosta il-ġenituri li jkunu jixtiequ joffru esperjenzi interessanti għal uliedhom li jservu wkoll ta' sors ta' tagħlim. Aħna bħala Heritage Malta tinniedu programm ta' 19 l-avveniment mifrux fuq 3 xhur li għandu lan li propru jipprovdi dan is-servizz li tfal li jgħixu f'pajjiżna biex ikomplu jitalmu anke fix-xhur tas-sajf u t-tema ta' din is-sena se tkun dik tal-baħar. M'għandix dubju li dan il-programm se jinżel tajjeb ħafna mat-tfal u anke mal-ġenituri. Dawn l-attivitajiet li se jittellaw f'ambjent sigur u kontrollat għandhom spazju limitat. Għalhekk il-ġenituri huma mħeġġa jaħsbu kmieni biex jaċċertaw post tal-uliedhom. Aktar dettalji jistgħu jinkisbu fuq is-sit ta' Heritage Malta.